Għal-ħabta tal-4:02 waslu f'pajjiżna 114 l-immigrant li kmieni filgħodu ġew salvati mill-Forzi Armati ta' Malta. Dan wara li tnejn filgħodu nstabu madwar 53 mil nautiku l barra mill-kosta Maltija fuq dingi li kien qed jereq. Kien għalhekk li ġew salvati kollha u daħlu f'xatt it-Tiben fil-Furjana fuq lanċa tal-Forzi Armati. Fuq il-post kien hemm preżenza kbira ta' membri tal-Forzi Armati ta' Malta li assistew lill-immigranti u niżluhom minn fuq il-lanċa. Mal-wasla tagħhom l-immigranti ttellaw fuq 5 vannijiet tal-pulizija biex minn hemmhekk jibda l-proċess ta' identifikazzjoni ta' kull immigrant. Operazzjoni ta' salvataġġ oħra saret bil-bastiment MV Aquarius wara li 140 immigrant ġew salvati nhar il-ġimgħa minn ħaddiem umanitarji Franċiżi. Fi stqarrija l-Gvern qal li din l-operazzjoni ta' salvataġġ saret qrib il-kosta Libjana, aktar viċin tal-Libja, it-Tunezija u l-Italja, f'operazzjoni kkoordinata mill-awtoritajiet Libjani. Ġie spjegat li Malta ma kinitx l-awtorità kompetenti biex tikkoordina din l-operazzjoni u għalhekk m'għandha l-ebda obbligu legali biex tipprovdi l-arranġamenti għal post sigur. Il-Gvern ta' Malta qed isegwi mill-qrib is-sitwazzjoni u jinsab f'kuntatt ma' awtoritajiet oħrajn. Dan filwaqt li l-Ministru Taljan Danilo Toninelli saħaq li l-immigranti abbord il-bastiment Aquarius għandhom jittieħdu mir-Renju Unit. Dan għaliex il-bastiment tajjer il-bandiera ta' Ġibilta, territorju tal-Gvern Ingliż. Xahrejn ilu l-istess Aquarius tella abbord 629 immigrant fosthom tfal u nisa li kienu qed jistennew tarbija ftit il-bogħod mill-kosta tal-Libja. L-operazzjoni ta' salvataġġ saret fiż-żona ta' tiftix u salvataġġ fil-Libja u ġiet ikkoordinata miċ-ċentru ta' salvataġġ f'Ruma, fejn f'dan il-każ iċ-ċentru ta' salvataġġ ta' Malta la kienet l-awtorità kompetenti u lanqas dik ta' koordinazzjoni. Minkejja dan id-Deputat Prim Ministru Taljan Matteo Salvini li huwa wkoll il-mexxej tal-Partit tal-Lemin Estrem tal-Lega Nord baqa' jinsisti li l-immigranti għandhom jidħlu f'Malta u wara nuqqas ta' qbil il-Prim Ministru Spanjol Pedro Sánchez ħabbar li Spanja se tilqa' l-vapur Aquarius.